F'dawn l-aħħar 10 snin, saret drawwa li fit-18 Ottubru niċċelebraw Jum Dunkarm Bsajla. Huwa biex xieraq li dan ix-xahar isir sinonimu mal-poeta nazzjonali tagħna billi twieled fit-18 u miet fit-13 Ottubru. Dunkarm Bsajla huwa l-poeta nazzjonali. Nistgħu ngħidu li Dunkarm din is-sena se jkunu qed infakru il-148 sena mit-twelid tiegħu. Dunkarm twieled fit-18 Ottubru tal-1864. Huwa Assis, imma Assis li anke interessa ruħu ħafna fil-lingwa Maltija. Irridu ngħidu ma li qabel 41 sena Dunkarm kien jikteb Bit-Taljan. U għal fatt li l-letteratura Maltija kienet għadha ma kienx daqshekk żviluppata, tant li kienu iktar iqisu li l-lingwa Taljana hija dik il-lingwa li għandha tintuża fil-kitba letterarja. Ovvjament issa Dunkarm huwa simbolu tal-isim Malti għal fatt li mhux biss tagħna l-innu Malti illi llum huwa wieħed mill-iktar talbiet użati fl-iskejjel, imma wkoll għena lingwistikament għaliex għamel anke dizzjonarju kif ukoll tagħna drammi, novelli u anke poeżiji. Bl-ewwel poeżija tiegħu quddiem in-niċċa tal-Madonna nistgħu ngħidu illi Dunkarm Bsajla tagħna waħda mill-isbaħ poeżiji tiegħu, propjament quddiem ix-xbija tal-Madonna, u nistgħu ngħidu minn hemm fetaħ repertorju sħiħ b'kitbiet u poeżiji bil-Malti. L-isim Malti kompla jiżviluppa, kompla jevolvi u naħseb illi Dunkarm Bsajla kien wieħed minn dawk in-nies li ta' kontribut u għandna nibqgħu b'xi mod jew ieħor infakruh minn sena l-oħra, anke għax huwa l-poeta nazzjonali Malti. L-attività f'ġieħ Dunkarm ma bdietx il-bieraħ. Fil-fatt l-ewwel attività li saret għall-poeta nazzjonali kienet madwar 12 sena ilu. Kien saret il-Furjana quddiem il-monument tiegħu, monument li kien sar mill-ħabrieka għaqda tal-Malti Università, u mbagħad minn hemm żviluppata l-iskola primarja ta' Żebbuġ, fejn hemmhekk b'kollaborazzjoni magħna l-iskola primarja tellajna programm li beda jikber minn sena l-oħra fejn tellajna poeżiji minn ta' Dunkarm, sar anke kant ta' kanzunetti minn tiegħu kif ukoll quizzes differenti li jorqtu xi sunetti minn tiegħu. Iktar tard bdejna naraw kif dejjem nippruvaw inkabbru din l-attività. Tantu hekk li mis-sena l-oħra ġejna ġewwa l-Imdina post ukoll li għandu x'jaqsam mal-poeta nazzjonali fejn lill-istudenti dawwarnihom 3 postijiet partikolari. L-ewwel nett il-Mużew tal-Katedral fejn hemmhekk hemm kamra dedikata lilu u allura l-istudenti setgħu jesperjenzaw b'mod tanġibbli lil dan il-poeta. Ġew ukoll fl-arkivju tal-Katedral fejn hemmhekk kien hemm ukoll xogħlijiet manuskritti ta' dan il-poeta u allura setgħu anke jesperjenzaw xi xogħlijiet minn tiegħu, inkluż anke manuskritti relatati mal-innu Malti, u mbagħad anke kellhom attività interattiva fuq il-poeżija waħdi tiegħu stess. Minn din is-sena l-attività komplet tikber, tantu hekk li din is-sena l-attività saret fuq satejn għal fatt li apparti dawn it-3 attivitajiet li bħalma xar is-sena l-oħra żidna wkoll monologi minn personaġġi u karattri li b'xi mod jew ieħor huma marbutin mal-poeta nazzjonali. Fil-fatt ħajkollhom lil Dunkarm stess, lil ommu u lil missieru l-Unzjata u Filippu Bsajla kif ukoll il-Kanarin u l-innu Malti nnifsu. Hekk bażikament l-istudenti se jkollhom esperjenza vasta se jkunu qegħdin isiru jafu ħafna iktar fuq dan il-poeta nazzjonali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.